The bad news għalik, Frank, mela. Għandek bad news għalik, ja. Madeline inqalat. Jay, spoiler. Madeline inqalat. Inqalat. Spoiler, jek ħareġ. Le, sorry, ma jina marajċej. Marajċej online, sorry. Le, Madeline inqalat. Alawa, siħbi. It wasn't meant to be, għalik, apparently. Għaxħaju pjaċir, Karlo, eh? Unanimament, alawa, ġeveri, jaw, kważi kulħat. Konfoffa ġifiri, jattajt. Għala, mish konfoffa, naħseb iktar uqi għali, taċi mish psaħki t-daqs loħra jim dittajt, fimni, jena maħx. Jena la mimlija saħħa, t-tiflam ma' nżomma. Ġara, bħala, għala dik il-ħarsa. Leja, xissett, najti, jena, xissett, zgur mux ħaj raħmi għaj, Karlox, għabel kien jraħmi għaj ħabba l-bikini taħħa. You know, issa... Jistan ninsa. Instagram xorta di follow ya, ġbri dowar, jgħidlu, he's gonna get his fix anyway. Eh, naskon naf li follow ya, good to know. Ma nafx jgħamel, bħed t-fakħiġ fuqi, ma nafx jgħamel, bħed t-fakħiġ jgħamel jgħin. Nej, tħuna għapaċenz, jgħaxħadġell li dom. Ulejt, mintana, dik mintana. Change subject, għaxħadġa interessanti fuq li kirex il-bira, il-bira skoprejta. Ta, berd li kull pajis di timorru, u kull villaċ li duru, kifu ma wsejrin u tuħom bandira, ta' Malta rajtu. Perd li vera ġessa. Smajt bija, smajt bija. Vera ġessa bija, ġdaw, pjaventi pa' jiftakru b'Malta, u għahlu l-bandira. U għara, x-rikla ma' l-Malta, nevej. Taf minn dajelom l-idea? Taf minn dajelom l-idea? Min? Perd li missieri. Missieri? Għalli rajtu, mġet jomlu, għalli tiħadu jatu bandira, t-lu għajtix. Għalli għal-mel, għalli dak bat sena l-oħra jien, u t-tila għat li kemm idea tajba, u għat jomlu. Missieri, biddel li kirix, men. Le, missirek, marketing genius. Dajd, lek, producer. Program. Fakarni xismu, missirek. Sur Darmanin, Raymond Darmanin. Mela, jena, jek nar l-kerix il-ġumad diħla u fil-kredits, ma jkunx hemm producer Raymond Darmanin, nibatulom jien jek hemm bżonn. All right? 5 FM. It's a